Il-President tal-Unjon Maltija tal-Allima MUT Marco Bonnici qal li l-letturi u l-ħaddiema tal-MCAST jinsabu dispjaċuti u rrabjati għax għadu ma ntlaħaqx qbil dwar il-ftehim kollettiv li ilu l-iskada 3 snin. Is-Sur Bonnici akkuża li l-Gvern qed iżeblaħ lill-allima u x-xogħol tagħhom b'narattiva li ddeskrivija bħala kattiva u li tinsa x-xogħol li jagħmlu letturi fosthom it-tagħlim. Is-Sur Bonnici appella lill-Ministru tal-Edukazzjoni biex ma jħalli lil ħadd jarmi snin ta' negozjati biex jidher li qed jiddeċidi. Appellalu wkoll biex ma jħalli lil ħadd jiddetta x'għandu jkun fih il-ftehim. Mistoqsi minn TVM News għal min qed jalludi, is-Sur Bonnici qal li kien qed jirreferi għas-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dr. Joyce Cassar fl-aħħar laqgħa li kellna qaltilna le għal kull ħaġa li għatfadal u prattikament tafatilna negozjati l-baħar u dak għal dak li qiegħed ngħid. Issa il-Miss għandu responsabilità li ma jħallix il-min qiegħed barra mill-MCAS u qed ngħid speċifikament għal Dr. Joyce Cassar li tiddeċidi dan il-ftehim. Għall-approvazzjoni tal-letturi u studenti preżenti s-Sur Bonnici argumenta li dan il-ftehim kellu jkun innegozjat mill-ġdid 5 darbiet għax qal li l-Gvern bidel 5 mexxejja tan-negozjati fit-3 snin. Akkuża li l-Gvern ukoll ikkeċċa lil prinċipal u l-President tal-MCAST minħabba dan il-ftehim. Mistoqsi minn TVM News jekk hux veru li l-Union qed titlob 16-il siegħa ta' remote working li jistgħu jiġu mġemma għal xi gradi fl-MCAST, Bonnici ikkonferma. Proponejna li kun hemm modell ta' remote working, dak li proponejna xejn ta' barra minn hawn il-Gvern diġà jagħtiha di, imma x'semmejniha aħna bħal dik ikun xi ħaġa ta' barra minn hawn. Qal li ma tagħmilx sens li ssir kritika dwar proposti bħala ħlas ta' 400 euro allowance għal reset barra l-kuntest tagħhom u qal ukoll li d-diskussjoni ssir waqt in-negozjati u kien qed jirreferi għal ħlas ta' allowance propost mill-MUT li laħħaq 400 euro għal preparazzjoni ta' karti tal-eżamijiet għal studenti li ma jgħaddux. F'istqarrija aktar kmieni dan ix-xahar il-Gvern kien qal li ma jistax jaċċetta din il-proposta. Il-President tal-MUT qal lill-Ministru tal-Edukazzjoni li l-Union tinsab lesta li tiltaqa', tinnegozja u tippjana l-għeluq ta' dan il-ftehim.